ħareġ it-tender għal magna avvanzata tal-MRI li se tiġi installata f'Residenza San Vincenz de Paul għall-ewwel darba b'investiment mill-Gvern ta' 2.2 miljun euro. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja fejn spjega li lan tal-proġett u li jħaffef u jtejjeb b'mod sinifikanti id-dijanjosi għall-anzjani. Dan is-servizz mistenni jibda jopera sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. F'kummenti lil One News, is-Segretarju Parlamentari għalinna li appena jibda jopera l-apparat sejra eluf ta' testijiet binqas inkonvenjent għal pazjenti kif ukoll binqas pis fuq is-sistema tal-isptar Mater Dei. Qed nistimulaw fl-ewwel sena ħajkollna madwar 6500 MRI. L-antana u li nibqgħu tilejna l-10,000 MRI f'kull sena u dan allura bekk in-nies li huma il fuq minn 60 sena ħankunu kemm jista' jkun qegħdin neliminaw il-waiting list għal dawn it-testijiet ferm importanti. Diġà kellna esperjenza anke permezz tal-Bone Density Machine li stallajna ġewwa San Vincenz fejn biha bis-saħħa ta' din il-magna naqqasna il-waiting list għal żero. Intqal l-installazzjoni tal-MRI f'San Vincenz pass ieħor importanti biex tingħata kura ta' livell għoli lil kull faxxa tas-soċjetà.